Aktar imsieħba soċjali komplew jirreaġixxu b'mod pożittiv għal pakkett rekord ta' fondi Ewropej għal pajjiżna għas 7 snin li ġejjin. Ma dan l-istazzjoni s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Josef Buġejja, stqar li dawn il-fondi ser jagħtu injezzjoni ekonomika b'saħħitha li fil-waqt li ttejjeb il-kwalità tal-impjiegi twassal għal aktar investimenti li jtejbu l-kundizzjonijiet tax-xogħol. Il-fiduċa fl-investiment, il-fiduċa tal-investituri, il-flus li ġejjin, il-mod kif jintefqu fl-ekonomija tagħna għandu jinisser tkabbir bħalma kellna. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni Awċija għat-Turiżmu Joe Muscat innota b'sodisfazzjoni l-fatt li 10% tal-fondi allokati ser ikunu investiti f'Għawdex. Nżammet ukoll l-allokazzjoni ta' 10% li bħala Għawdex ser nieħdu mill-cohesion policy kif ukoll mill-fond ta' l-agrikoltura. Dan huwa messaġġ li l-Gżira se tkompli tirċievi iktar fondi mill-Unjoni Ewropea li kif kien miktub ukoll fid-dikjarazzjoni tal-adeżjoni ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. Il-President tal-Kamra għall-Intrapriżi Żaru Medji, Paul Abela, laqa l-fatt li pajjiżna ġie allokat is-somma rekord ta' 2 biljuni u 250 miljun euro u appella sabiex l-imsieħba soċjali ikunu parti minn kif il-Gvern se investi dawn il-fondi. Semma wkoll li f'dan il-pakkett għandha tingħata importanza lill-agrikoltura. L-agrikoltura kulħadd jaf fil-pandemija kemm bdietna tajjeb lokali u allura għandna ninvestu iktar fiha. U anke minn hawn jien nappella żgħażagħ dawk li ġejjin minn familji tal-agrikoltura li jidħlu f'das settur għax das settur huwa importanti għal pajjiżna wkoll.